Il-Mister Dan Limis jaqa' taħt Stella Taurus. Ħassem kellu l-darba fil-Malta Eurovision Song Contest pra dis-sena ma rajnix. U huwa persuna ma tantx iħobb joli leħnu, però meta taqbiżlu b'żamm minnu, eh? Kam signori, Glen Vella! Eh! Illej, il-tajba. All right, kif tħossok? Ma mhux toħob. Ġieli ta' kebir. U fl-aħħar jew dan is-set sabiħ. Fl-aħħar. Insellimlek, Glen. Insellimlek, Owen. Insellimlek. Telespettaturi, grazzi tal-istedina. Jiena ħani ħammur wara l-bar u ħani ħanamel daqsxejn. Jameson. The ginger ale. I'm going to put it in the paper. I'm going to put it in the paper. How are you, Glen? I'm going to put it in the paper. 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 Jina li gbar minnek. Ejwi, għax jahmenni, xjahmenni. Ti. Isma, l-mami għek ġirri, rakkontat l-ek xaħġa partikolari dwar il-ġurnata li t-twilit. Eh, Tom. Stejt. Jina t-twilit bħafna xar. U li hija jgħid, li ommi tgħid, t-rakkonta li hija l-kbir, meta jint-twilit, marriet il-kulħat li għandu ħuħ punk rocker. Kelli ħafna xar, tgħid il-mami, ġifieri dik li nismagħha tgħid. Xaġa interessanti dwar meta twilit inti, number one fl-Istati Uniti, kien hemm kanzunetta l-żgur li lek ser tolqtok. Kieku kellek tipprova taqta' minn kien il-kantant ta' din il-kanzunetta, sewwel kien hemm numru wieħed, arħantik tleta żliet. Taħseb li kien Michael Jackson, taħseb li kien Phil Collins jew taħseb li kien. Ilu kont insemmilek il-MJ. Nispera li ju. Liġu li din. Isma' nara. Numru wieħed dak nara. I beat it, one of my favorite ġifieri. Ħafna, ħabba this song. Grazie, Tesla. Thank you, eh? Cheers. Saha? Cheers. Glen, bdejt tisemmi l-ħutek, ktar kmini. Cheers, Tesla. Kemm qegħdin aħna intom? Aħna qegħdin tlieta, wieħed ikbar minni, seba' snin, Mark, u mbagħad għandi l-Pol sena u tliet xhur iżgħar minni. Ġifieri inti l-fustani kif jgħidu bil-Malti? Ekku. U għandek nipotijiet? Għandi tlieta. Għandi t-nejn ta' hija l-kbir u ieħor ta' hija ż-żgħir. Ara x'eħlew. Jake, cool. U Hugo. Hugo? U jiena parrinu ta' Hugo wkoll, ta' żgħir issa li twilet issa ta' Paul. U jien smajt li r-ritratt li kellek fuq ma' Hugo fuq Facebook kien ritratt segwit ħafna. Ejja, mela. Kien għandi l-gejn fuq il-Facebook. U daw taf vera nħobbu minn dal-gejns. Mhux kollox nixxerja għax niddejja taf kif tipo jgħidu daħaj għazdis Facebook. U ġver ma tantx nixxerja. Imma nħobb nagħmilhom. Ek, s-siddika naqrib din itħa naqrib. Taf kif. U xejn għamilt il-gej mek u tal-lajta, tela inet ħajtla li xiex jisma tal-Eurovision taf kif jew hekk innaf għax dak iż-żmien kwa ħadd jagħmel lek il-laqs. U tlata tiegħi mat-tifel taħija. Mal-filjot. U vera kont ferħan għax inti rid ir-ritratt. U xejjajtu dak, ma stajx naħallek ma nixxejjaġ. Mhux ovvja. Inti għadek toqgħod id-dar Glen mal-mamma jew? Le, jiena aħna noqogħdu. Noqgħod ar-rasi imma noqogħdu blokka waħda. Jiena, ommi u hija żgħir. Però kemm kellek żmien meta tlaqt mid-dar? Kelli 26, jidilli u 25. Ma tfadi tal-mami. I tgħid, darba smajta f'intervista, jalla jekk hux hawnhekk kienet l-intervista x'kont sidinta. Li kienet ħadita naqra ta' bħal-speċi jekk immissjat taf kif u dana. Imma smajta tgħid qatt ma qalt li face to face bħal-speċi. Imma ma tkunx noqgħod l-ewwel darba li xejn ġabbi d-tieni dar tiegħi. Jisni dana xejn. Infatti, dal-filmat li qed tgħid moment għandna kopja tiegħu jiena naraħ flimkien. Jiena smajt, Martina, li Glen telaq mid-dar ftit ta' snin ilu. U meta telaq mid-dar, kellna xi naqadmu u x'nafien, hux vera. Lilu ma kontx nuriħ tamma, ma meta telaq imbagħad. Ma tafx inti tkun waħdek id-dar hekk u toqgħod parspeċi tgħid imissa reġa ġelura. Reġa ġelura, u smajt li kull filgħodu jiġi jgħidlek hello, jiġi jgħidlek bajn. Mor l-iskola. Inħallil il-bib imbexxa u niżel għall-iskola. U jgħid li hello.
Ma kienux turi ġiviri. Għatma għaltli. U fil-fat propju kien dal-program, u x-kombinazzjoni kelli nsemmi u lek. Għaliex, għatma għaltli, jisma ta' per eżempju ta' f'kem missjajtek jew hekk. Imma ħanedi kien dejjem ġifieri il-bib tiegħi dejjem miftuħ għall-ġenituri tiegħi. U fejn ikun noġ ġifieri 5 minutes il-bogħod ma kontx ħafna, imma il-fatt li titla' tiskanti kemm jimmissjawk il-ġenituri. Veru. U llum anke l-hemm il-ġurnata ġifieri ngħixu għal rasna, kulħadd għandu l-bib tiegħu. Imma xorta jibqa' l-fatt li tkun tlaqt minn ġol-boton kif taqbad tgħid. Veru. Glen, ftit tal-ġimgħa ilu segwejna l-Malta Eurovision Song Contest, l-ewwel darba li ma rajnikx. X'kien m'għaddit lekx kanzunetta? Fil-verità mhux l-ewwel darba li. Tgħidix bħal ħafna nies le. Għandek kull dir tgħidha. Le ħafna minn nies dilek għax ma tħux sem jgħidulek m'għaddejx għall-festival. Ma m'għaddejx mal-fejn. Le għax ma tkunx tfaj tu kanzunetta. Jista' jkun każ li m'għaddejx. Għamilti sentej niftakar ma kontx għaddejt ġifieri, imma dis sena kienet sena. Illi jien minn 2005 dejjem jew ħadd sem jiena, jew kont mentoring ta' xi ħadd, jew b'xi mod kont involut. Jew guest, per eżempju. Dis-sena jisni rrit xaħa, rrit inkun spettatur. Taf kifu, illi naħsibha minn sena l-oħra, xi sena l-oħra ħarġejt ħadsem wara l-One Life, wara l-2011, u hekk għax rrit noħroġ kanzunetta ġdida, u sena l-oħra kont qed isma' sena d-dieħla ma rrit, ma rritx jekk ikollik noqgħod paslura. Hija ħelti li tagħmel paslura f'kull ħaġa. Għasib wara f'event pal dan ġifieri. Għandna ġabra ta' filmati sa biex nqanqlu il-memorji tiegħek kif ukoll lit-telespettaturi tagħna. Che rappresenterà l'isola di Malta. Con One Life, signore e signori, si balla con Glen Vella! E McRainick, fuq Top of the Pops. Ehi, x'tiftakar minn dell'esperienza? Top of the Pops, to be very, very honest, kont vera ċitat li sejjer, taf kif, Top of the Pops. U kienet xi ħaġa sabiħa. Imma mat Top of the Pops meta ġejna r-recording, l-ewwel net kellna x'nistennew dan l-affarijiet kemm tidħol ħafna security u hekk kif suppost. U imma mat bħala show ġifieri, it's a television show, ġifieri literally television show għax jiffilmjawk. U jiena per eżempju bħala nies ma kienx hemm xi abbundanza ta' nies dak in-nar tal-performance, imma mbagħad on stage ma ta' rajthom fuq it-television iġibu nies. Għakjara u kowek, ġveri vera jaħdmuħ. B'mod ma nafx kif, insomma. U kollura wara r-reklam ninsabu hawnhekk fil-kumpanija tajba ta' Glen Vella flimkien ma' Teżara. Ħankomplu bil-konverzazzjoni minn hawn ftit ieħor. Lilkom it-telespettaturi li qegħdin seguna bħalissa, wara Glen sejrin niltaqgħu ma' attriċi żagħżugħa. Attriċi żagħżugħa Maltija li titkellem ħames lingwi u għexet f'ħames pajjiżi differenti. Sejrin niltaqgħu ma' Antonella Aksisa. Il-Antonella qegħdin issiru ta' fuqha minn fuq is-serje ħbieb u għedowa, però xi ħaġa interessanti dwar Antonella hija li għexet f'ħames pajjiżi differenti kif semmejtilkom iktar kmieni. Ija titkellem ukoll ħames lingwi differenti u żgur li ma ħasejri konna konverzazzjoni interessanti dwar dan. Jekk titħlu fuq il-Facebook page tagħna One Night Stand, nhar ta' ħamis hemmhekk ikun hemm kompetizzjoni li hija mwasla lilkom grazzi għal Berokka. Meta tipparteġipaw f'din il-kompetizzjoni titħlu fiċ-ċans li terbħu diversi vitamini Berokka. Hemm kompetizzjoni oħra wkoll fuq il-Facebook page tagħna grazzi għal Franks u prodotti bio
Ipparteċpaw fiha wkoll titħlu fiċ-ċans li terbħu diversi prodotti grazzi għal Franks. Franks huma il-partners uffiċjali tagħna meta qegħdin nitkellmu dwar l-irtok tal-one night stands tiegħi bi-prodotti biju. Aħna minn hawnhekk nirringrazzjaw lil Franks tas-support tagħhom. Teżara. Għandi mistoqsija li Glen. Minn wieħed sa l-10. Kemm taħseb li inti tur tajjeb? Attur? Attur. Zero. Vera. Jina vera ma nax nirreċta. Anzi kam. Għazim testi. Għara, aħna għanna filmat, sameta Glen, ħassem, veċeduti. U għad uħana. U għan ħallu li l-kom il-publiku t-ġudikaw. Li l-u għan attur, għena raħflim. Uru. U għall incident li għaddejt minnu, inħoss li kien tkun diffiċli biex nerbaħ il-festival. Ġifieri inti qed tgħidli illi ġej taw biex tkompli taħraqni iktar milli hija maħruqa. Ladies, intu x'wallife jisim għad-diska tiegħek nispiċċaħilek is-sekti. Le, miskin. Issa kan tasew il-Ġermanja tagħtilha flok joħroġ ta' nies. Int. Kollok bżonn xi lezzjonijiet kellimni inti jomlok b'xejn. Ejja, grazzi Gladys. Għallek mill-grazzi. Isnit kanta sewa toħroċ figura tajba, għax minn ġo t-televiġin nitħol għalik. Abba, tu nirriex. Għalix? Għan, disħana kbira tila. Għax vera tal-mistħija. Ux, mistħija, ta' vera. Għallin, għas deġeduti. Ħaġa ta' daħallin. Kif tħossok t-irriex, tħossok palmina, jatrik, u kellek t-qablek maċaħat. Xiex, nirriex, ta' Għax inti dejjem. Jekk kien qed nikqabbel ruħi ma' xi ħadd, vera dak li ku, vera imbrar. Għax nelle vera ħażin. Ħoss nesli tal-parroċċa. Jien ħoste minn dawn. Jien kont nirriċ ta' minn dawn il-park taf kif l-iskola, taf tal-parroċċek, tal-ċentru. Hekk kien ħoste minn dawn, titgħallem li sib kontek żgħir ħadd ma' jawrik kif hekk. Però hekk kollok bella ċajta. Oh, ma kemm ma niflaħniex. Jekk kollok bella ċajta irnexxilek hekk Terreċ ta' biex bella ċajta. Ma tantx ta'. Per eżempju, naħseb għal xi candid nasal biex noqgħod naqra serju hekk u dak li jkun imbella ħilwa kiva nasal. Imma biex nirrakkonta ċajta vera ma nafx. Imma biex bella ċajta tinqala. Biex imbella ċajta tinqala. Għax il-ħabba tiegħek għamilt tilha waħda. Biex imbella ċajta. Imma biex nirrakkonta li ħażin pesti. Irrakkontanna naqra x'għamilt lill-ħabiba tiegħek ejja. Waħd, għax tagħmelt ħafna. Li organizzajtilha u ġibtilha n-nies quddiem id-dar. Mariella ta' jogħġbok, tisma' issa. Di ħabiba tal-qalbek minn dawk. Very close friend. U di għalqet 40 u ma kontx waħdi hemm, x'għan qegħdin grupp ta' ħamsek dejjem flimkien. Kull fejk tarana flimkien, anke jekk pereżempju kont fil-festival jew hekk, nipprova b'xi mod ekonomija. Vera nħobbhom. U għalqet 40 u ridet tagħmel xi ħaġa u m'għamlet xejn u aħna organizzajnilha u jiena kont il-prinċi messa ħadd diċċa xogħol. Morna qudiem id-dar tagħha bil-karozzella tat-tiġijiet, karozzella hekk. Bejni għal-karozzella li tismu ġibnila wieħed idoq il-back pipes bin-narek quddiem id-dar tagħha. U di mara vera riservata, ġifieri di, għalkemm hija ħabiba tal-qalb tiegħi xorta ma nafx kollox fuqha, għax vera riservata. Marjella ħfilli. U di l-ewwel ħarġet minn ċempilni biex toħroġ ta' parti għaddejna liha u x'għandek toħroġ ibda jdoq tal-back pipes u nhar ħireġ. U x'għamlet ħarġet jew le? Ikbaqgħet hekk. Baqgħet hekk u ma bdew ħirġin in-neighbors jaraw ovvjament taf kif isimgħu l-sorbju u mbagħad ġejna aħna bil-karozzella. U di għat ngħidlek ġiet il-kelma beltija sa ngħidlek eżatt. Ma tnajdlek. U mbagħad hemm xejra minn hemm sa paċifil bil-karozzella. U fejta u fl-akkar wasalna xi sutaj mara. Minn birkiri kara. Arakem tħaqt. Avventura tal-ġen kien, avventura tal-ġen. Isma, ħan bidu l-għaxe diskors. Għawek għandi żewġ stampi il-klip tija. Għajdi daċe fuq ma. Da vera ħelu. Da, Bobby. Dan. Dak qed tara sew ir-ritratt qed tara jiena qed nikol. Faċċa ta' tgħid jistennieni jiena. Jgħidlek jisek tieni nikol qed nistennik. Vera dejjem hekk jistenna ġifieri waqt li kien. Ħafna drabi. Imma ma ntieħx. Le ma. Jiena vera strikt. U da. U dik miskina għala kera imma ħelwa ta'. Ħassra le mhix kera. Le ma jgħid għala kera tiegħi. Għax di, inna l-klib tal-but ma tantx narhom klib żbieħ, to be honest. Imma tant huma narhom, tant huma korroħ li narhom żbieħ. Ti provax li fem di teorija.
Fimni, ġeni, taħt narom koro. Ġeni, n-gustom, ġeni. Ġeni, ġeni, għasta tant tuħma koro, n-gustom. Fimni, biex naqbel naqra zera miegħek, mhix waħda mill-isbaħ. Imma, mbagħad taf kemm għandha karattru ħelu. U dik jisema Dolly. Dolly. U tnejn adottati, hemm. Qatt ma tħajjart b'Dolly tħossem f'xi competition aktar klib. Xi beauty contest. U leħi tiegħi ma jafux, tiegħi vera. Minn dawn li toqgħod tmexxihom. Tiegħi vera disċiplina żero. Jiena vera ma tagħmilx dan. Jiena ħallihomek liberi. Dawk kif kemm għandhom ħajja. Dak mistax il-sena li għandhom noqgħod nagħlimhom u hekk. Ħallihom relaxed, jieklu. Min għandu l-isbaħ karattru minnhom? It-tnej, taf kemm moħbuna ħafna. Di, ħobt il-fsiet hekk, tipo waqt li rqatu fuq is-sofan ħadd iġi fuqek, mhux dejk, dak ma jiġix dejk. Dak naqra fejn. Isma' jkantaw xej daw il-klip. Taf min saqsu di. Il-pem li tkanta. Ala. Ħabiba tiegħi, għax dik tkun għandi. U ma jifqux ibhu. U tgħid li dadna għalhom il-vocal cord. Dwar in-nies prominenti dejjem kien hawn xeqlajjiethekk. Kien hawn xeqlajja fuqek xi darba? Xkun vera tgħid kemm insemmija l-pem. Darba mhux jien smajta, to be honest. Darba pem kien laja fuqha li pregnant u pregnant minn tiegħi. Oh, bissejjeh ta'. Mela, hemm ilu tada. U ma jien ma smajtix as such. U bħab ġiet, tipo ġiet, għalt li smalt li, għalt li tafxa, għalt li għalt li smalt li kowek mu għalt li, għax għana dejjem fl-imkien, nasa ġurna ta' għata tal-lum dejjem. Naħad maħafna fl-imkien, fimt u tipo nissa kem jidraw klinti vera ħbib, jow ek. Kien għandik id-dak xej, ta' rumer nejdu. Għanna f'ek sekonda, għax wasanna ħin issa għattela moment. Vera, sufa gondu, mikuta, nista ek, Halloween, all right. Aflaffa, wek. Dik kontrida. Dik aflaff kontrida. Vera, Glen, inti konterba. Nistant jinisbet, mħiġa tjaraw. Ta' xej kontrast, ek. Sewa. Inti konterba il-Multi Eurovision Song Contest fil-2011, sewa. Ekku. U Mr. Dan Speċjali f'dik is-sena kien hemm Riccardo Cocciante, sewwa. Ekku ġej dili. Le, wejja, terġax le. Tiftakax kien qal fuqek. Min sejt il-klim eżatt, imma kien vera hekk. Tipo, min sejt imma l-klim eżatt, imma naf li kienet xi ħaġa emozzjonali ħafna. Għax hekk. Molto interessante a questa gioia di vivere ha un modo di cantare suo particolare. Ha una presenza molto forte, racconta la sua vita, com'è veramente, i problemi che si possono avere, e questo è molto bello da parte sua. Concetto emozione a ruota, un concetto che... Hanno detto a me... Sorry, secondo te quello popcorn. Nekil hinkonna, fil-jinti tkun erbaħt il-festival, rġajt kantajt. U għek, un bat ħafna greetings u tal-affarijiet. Un bat ikollok dik il-press conference, ġifri tkun għadek inti. Mux fl-arja, naħseb. Jew kont mars, għasna fej kont dik li. U għallu kienet xi ħaġa un bat għatjajda il-maestro. Glen, għanna xi ħaġa żgħira preparata għalik li ħadmet fuq għatezzara. Iva. Li għanna bżonnok li tkun naqra onest fija. Mux naqra ħafna u 100% u nadik il-verità. Għajk bil-kutra. Mela, ara, jien is-soltu nilgħaqba dil-logħba ma' ħafna nies, ġifieri mal-mistidna kollha. Iva jew le hux. Eżatt, iva jew le. Però kont naf li ġejjin għandek preżenza tal-ġen, allura tawin ħin mhux aħjar waħdu l dal bniedem. Tieni daqsxejn Oh, fingerprints. Dirti l-ħal, sek taħħad għal-kommenti għek ġu. Bħal dejjem teżgħar għandha numru ta' domandi għalik fejn inti ħajkollok paletta f'idejk. Dil-paletta tiegħek? Ta' Iva. Jew le, u inti ovvjament trid tirrispondi Iva jew le skont ir-risposta tiegħek. Ħanam l-approva, right, Glen? Hawis għadġeġġib ta' għaw. Wow. All right, pubbliku, ok? Da' approva. Jien jisimni Glen. Ok, ta' tixwiċċek, għandek tixwiċċek sabiħtant. Ġili, jien ġili kissir xi ħaġa f'ħanut u ta' parsi ma kontx jien. Qasnaf, ma naħsibx. Jien għandi problema li ninsa sinċerament. Ara ħadd dawwarha, eh? Naħseb xi ħaġa. Jista' jkun ta' konza, naħseb. Okej. Ir-ritratt tal-passaport tiegħi veru jogħġobni. Le. Għax xi għamil daqsxejn skoperta u sibtu.
Emmu. U għet najle. Sabi hu is, eh? Għala xtamil għed ġofri. Dak ix-xar. Ome, ma. Dak ma tal zmin. U, innaf, ma nafx. Ma niftakar żgur li rrit il-passaport ma nara x'kien skadili. U rrit immur bil kif kont u kif dana, insomma. U ma ġobniex, ma tax norri nis. Iġġi terġa t-skadi, bażikament, għad terġa t-ħurġi. Ovvijament, nejt biex n-telefon. Pero teħel ma fxkun l-għal. Ġek, ba ma tanċi wejtit. Ġili lipsuk handcuffs. Illa kem sip li kont ħatajd li. Le, taħi, jim vera ma nħobġ dal-affarijiet. Memx taħme. Ok, ħafna drabi nil-best scarf biex natti hiki. Uwajja, Glen! Ej, daqse, ok, your next one. Taqbel ma din il-kontazzjoni. Ah, wisman, xmin jarani. Kont vera zaħir taħt, kun għedik naqrib laħ, ġviri. Issa l-ħaris il-ġibaddiħ la toħroġ biskar. Minna. Asla u la taġi għammok t-ġibaddiħlek. Għan id-dekal fejt najdlek. Għaxin, kull filod u kull fejt għan id-biskar. Biskar, ovvijament, ma bħal. Ma jaxbux li d-dana. Ček. Ejdu l-verita għan kien tubet kontu zaħr. Kontu zaħr. Mis-sarsi għajna t-nana fuq eġ-fridġ. Ejja. Mela, taqbel ma din il-kotazzjoni. Things change even in my mind. Not in my heart. I am who I am and I'm here for you. Mela, naqbel. Taqbel u taqbel u kif? Jikum ma kantajtix. Yeah! Kif tkompli? Fej wasalt? I'm here for you. If what is the one life? Tidar fejn. Show what's in your heart. Love me like I love you. Ok, mistoqsi għohja. Ġili sġaqt jow s-sellift ħlej għwejjeċ taħat tiħor u mettilomx. Le, għanġa għafna drabi jessellfu tijaj. Leja? Kija l-ewel u jihed. Ġili kild ikel tal-kelb. Le, vita. Le? Kollox le, jisra? Le, le, le. Għanti vera dana. Għazak biex inti għom jiklu, naġġer ma tanċin xobbu. Xikollu ċertu ċertu rriħa partikolari. L-ħar mistoqsija, ġili nix midar bil-pijama. Mija. Fej. Meta kon zaħir, għom mitejt, meta kon zaħir, fej ma niftakar iġdi, li darba ħrabti la middar, si post jiet manna għanna, jieda l-qoddis u jiena bċi mot ħrabti l-nanna tijaj bil-pijama middar u ħrabt. Imma, dik ħalli kon zaħir. Ma mux l-ewel darba li jikolli pitċa ma kunx abtidin sajjer u xaħġa, bħet mux take away u għek. Eħ, xema għabtu sajjer. Nit fal-kot, għalla ħarzi kollu xie panċa. Glen, grazzi ħafna. Kalli kon pana, lejla naftit fuq għalli. Grazzi lilkom, proset ħafna. U proset ħafna ma parti lilkom it-tim ta'kom. Grazzi, grazzi, esatto, xikur ma kħalġen ħafna. Ma kunx nistgħu nitellgħu dan il-programm. Għalika daftit rigali żgħarna fil-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva m'hemm saleg grazzi għal Berokka għandek skorta ta' vitamini Berokka. Għalik sabiex dejjem taffront għall-ġurnata bi grinta u enerġija. Grazzi wkoll għal Mannarino Caterers, il-parti li jmiss id-darba li jmiss li tistedna jeħbib id-dar, il-catering se jkun f'idej Mannarino u se jħuħsib li jġiblek li kell kollox id-dar. Farsins Direct se jipprovdi lek ukoll diversi imbejjed tajbin, grazzi għal Jacobs Creek u Farsins Direct tas-support tagħhom. Kif ukoll naf li għandek karozza li kultant mhux tieħu ħsieba daqshekk tajjeb, jiġifieri aħna sejrin intuk prodotti Armorol sabiex tieħu ħsieba tajjeb. Kif ukoll grazzi għal Talbot & Bonds għandek voucher sabiex inti tkun tista' tieħu diversi prodotti u servizzi mingħand Talbot & Bonds kif ukoll Sky Parks. Thank you. Ma fadlinniex ħafna ħin. Ma thank you. Grazzi inti. Ma fadlinniex ħafna ħin, però qed taħdem fuq proġett li bħalissa vera qed titfa' enerġija fuqu u ta' minnuru l-apprezzament tagħna fuqu. Palissa l-vocal troops. Għal-qalbi ħafna. Għal-qalbi ħafna. A parti li ovvjament nintaq ma kantant individuali wkoll. Għandna dan il-proġett flimkien ma' Pem insel minn hawnhekk ukoll. Qed naraw performja huwa proġett ġdid. Imma tant hekk. Inti tħaddix xiplin hemmhekk mal-istudenti? Hekk naħseb jien. Jibżgħu minnek? Le mhux li jibżgħu tagħli. Ċiri ma ngħajjaċ jewek imma li ngħidu ngħidu ċar u jfisser ħafna, ġifieri jekk ngħidu mod eżatt. Imma mhux li ngħajjat jew